Jilek, ħafna fih, telespettaturi. Tiġrija li għandek din il-ġimgħa stess, għax l-oħrajn forsi ġew iktar il-bot minn tiġrija minn ti propju sibt il-ħin anki f'din l-aħħar ġimgħa medalja kruċjali illi tkun titkellem mad-delegati. Jekk tkun inti il-mexej laburista nistiednek terġa' tiġi fil-programm ġempilek bi biex ngħidlek li ma programm għax mistax ngħidlek issa. Ningrazzjak aħna se nibqgħu serjin ħanifqu biss għall-Net News fil-qosor u ma tagħna lil Victor Sherry, President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonista.